Meta kienet titkellem fil-mellieħa l-mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista huwa l-iktar partit favur in-negozji f'pajjiżna. L-unika mod ta' kif noħolqu l-ġid huwa li jkollna lis-settur privat bħala partner magħna għal Joseph Muscat. Il-privat biss jista' joħloq il-qafas ta' kompetittività li imbagħad jissarraf ġid li jitqassam b'mod ekwu. Kien hawnhekk li l-mexxej Laburista tkellem dwar l-istil ta' tmexxija ta' gvern ġdid. L-Ewropa tagħna bir-regoli l-ġodda tagħha, bil-bżonnijiet il-ġodda tagħha, b'dak li tgħid lil pajjiżi biex jagħmlu. Pajjiżna biex jgħix, jimxi l-quddiem, iqum fuq saqajh u jiġri biex isir l-aqwa fl-Ewropa għandu bżonn metodi ġodda ta' tmexxija. Għandna bżonn politiċi li jkunu konxi mit-tajjeb u mill-iżbalji li saru fil-passat, iżda li l-impenn tagħhom ikun is-suċċess fil-futur. Gvern ġdid ikun onest, qrib in-nies u baqal iġib bidla stabbli għal pajjiżna. Politiċi li mhumiex mogħmijin mill-flus u ma daħlux fil-politika biex ikollhom xi żieda kull ġimgħa. Imma politiċi illi qegħdin hemmhekk biex iservu lil pajjiżna. Joseph Muscat qal li gvern ġdid mhux se jsib għalqa mimlija fjuri, se jsib ħafna xewk u għalhekk se jkun attent biex ma jweġġax lin-nies. Dil-ġimgħa bil-pożizzjoni li ħad dwar dak li kien miftiem bejn il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea, il-Partit Laburista bagħat messaġġ ta' serħan il-moħħ u li jrid iġib bidla iżda fl-istabbilità. Dwar l-enerġija l-mexxej Laburista qal li pajjiżna ma jistax jibqa' skjaf taż-żejt. Irridu li l-biċċa l-kbira tal-enerġija tagħna tiġi mill-gass li huwa iktar nadif u irħas. Il-Partit Laburista għandu pjan li fih possibbiltajiet differenti u jista' jinkludi u jista' ma jinkludix il-possibilità li dwarha għamet diskussjoni f'dawn l-aħħar ġimgħat. Joseph Muscat iżda talab lill-Prim Ministru biex jikkummissjona studju dwar jekk dil-possibilità hijiex vijabbli jew le.